Il-Ministru għall-Enerġija fl-Iżvezja Ebba Bush iddikjarat li l-pajjiż qed isibha diffiċli jiġġieled il-prezzijiet dejjem jolew tal-enerġija b'raġuni ewlenija tkun li parti mill-provvista nazzjonali trid tgħaddi b'obbligu lil pajjiż ġar il-Ġermanja li min-naħa l-oħra gradwalment qed iżarma l-impjanti nukleari tiegħu. Bush qalet li tinsab irrabjata għal Ġermaniżi li ħadu d-deċiżjoni favur pajjiżhom kif għandhom dritt jagħmlu iżda b'konsegwenzi serji fuq l-Ewropa kollha. Dan għax meta l-impjanti Ġermaniżi ma jipproduċux biżżejjed enerġija b'sorsi alternattivi, jiġi importat l-elettriku dirett mill-Iżvezja u bekk tonqos il-provvista għal konsumaturi Żvediżi u l-prezz jola. Il-mekkaniżmu tal-Unjoni Ewropea għas-suq tal-enerġija iddisinjat biex isaħħaħ il-provvisti bejn il-fruntieri qed ikompli jiggrava s-sitwazzjoni. Issa l-Gvern Żvediż qed jiffaċċja sitwazzjoni fejn il-prezzijiet tal-elettriku qed jiddiversifikaw skont ir-reġjuni u dan l-aħħar dawn olew sew fin-nofsinhar tal-pajjiż bil-Prim Ministru Ulf Kristersson jgħid li l-Gvern mhux kontra li joħroġ xi forma ta' għajnuna għall-familji u n-negozji jekk tinħass il-ħtieġa għax-xitwa. Dawn il-kommenti waslu ġurnata wara li Kristersson ukoll iddikjara li ġejjin żminijiet ibsin kawża wkoll tal-għeluq ta' nofs l-impjanti nukleari fil-pajjiż bejn l-2019 u l-2020. Il-medja lokali rrappurtat li l-prezz tal-elettriku fin-nofsinhar tal-Iżvezja issa hu 18,000% ogħla minn partijiet oħra tal-pajjiż fejn qatt m'hemmx konnessjoni adegwata tal-enerġija bejn ir-reġjuni. Skont il-Ministru Bush, aktar enerġija nukleari u idroelettrika hija essenzjali biex il-prezzijiet tal-enerġija jkunu stabbli fil-pajjiż kollu u l-Gvern qabel fuq serje ta' miżuri li se jkunu attwati sas-sena 2030 għal dan il-għan.